ħankompli nintaqa' ma' aktar mistednin li għandna magħna mi għandi lil Tony Sant li huwa kuratur ta' preistorja u Enrique Tabone artista. Kif intom l-ewwel nett? Mhux ħażin grazzi. Nilqawkom magħna, tajjeb. Toġobkom dirriħat fuq. Dik il-dilettanti intom tal-ikel. Diffiċli taħrab. Inħobbu. Tħobb is-sajjar jew tiekel? It-tnejn. Ma fem, meta xommek u tikol birriħa jgħaddu bil-Malti. U aħna jina soltu dal-ħinijiet inkun diġà kilt. Normalment jiżu dawk il-ħin tal-11 nofsinhar inkun diġà kilt. Però il-ġimgħa meta nkun qed nagħmel il-programm ikolli miżerjament sa statejn u nofs sakemm nispiċċaw nkunu għadna ma kienna xejn. Però dejjem kienet worth it u dejjem kienna tajjeb ukoll. Ġifieri worth it li nistennew naqraw ukoll. Mela ħbieb ovvjament aħna ma ġibnikomx hawn biex noqogħdu nitkellmu fuq l-ikel ħankunu qegħdin nitkellmu fuq wirja. Issa wirjiet isiru ħafna wirjiet, però meta kont qed nara ftit ukoll anke fuq il-wirja tagħkom hija wirja kemm xejn partikolari mill-oħrajn ukoll. Din il-wirja tissir anke fi spazju kreattiv u x'hekk. Tistgħu tifhmu naqra fuq din il-wirja kif inhi? Il-wirja hija kollha mimlija xogħol ta' Henrik. U il-xogħol jorbot madwar tema partikolari. Kif għattajjeb inti jisimha preistorja u hija dwar perspettiva dwar dawk l-affarijiet li fadlilna minn żmien il-preistorja, imma minn il-perspettiva hija differenti għax hija perspettiva femminili. Hawnhekk għandna artista illi allura qiegħda tagħti ħarsa differenti u tippreżenta b'mod differenti dawn l-affarijiet li aħna ħafna drabi forsi ġieli konna naħsbu li huma magħmula mill-irġiel biex jagħmlu dawn l-allat nisa pereżempju jew inkella jiddejfikaw b'xi mod dawn il-figuri tan-nisa. Infatti bħalissa wkoll Tony sakemm qed anke nitkellmu qegħdin naraw anke dan il-filmat ukoll anke ta' wieħed jista' jara wkoll anke waqt din il-wirja. U allura li għamlet Henrik huwa li ħadet din il-perspettiva li dawn kienu xogħlijiet magħmulin minn nisa għan-nisa. U naħseb jekk nissimplifikawha b'dan il-mod, nifhmu minn fejn telqet l-artista. Ma naħseb ħajja tajjeb iktar. Infatti Henrik kont ħansaqsik ukoll il-ħsieb ta' warajja u kemm ilha din l-idea f'moħħok. L-idea bdiet kell interess lejn dawn l-affarijiet ħansejħilhom hekk li nstabu fi żmien il-preistorja u llum anke nistgħu ngawduhom b'Heritage Malta f'ċertu mużewijiet tagħhom. U bdejt nagħmel riċerka intensiva anke b'dak li ngħidulu d-data, niġbor id-data, nitkellem arkeoloġisti wkoll speċjalment nisa li tuni perspettiva tagħhom. U fil-fatt li dejjem qaluli li jiena bħala artista għandi ċertu libertà li nesprimi iktar ċertu visual language ħanitek. Anka meta bdejt nagħmel ċertu studju bit-tafal għalkemm it-tafal mhux il-materjal tiegħi, fil-fatt fl-esibizzjoni kull ma naraw huma dawn l-istudji li ftit minnhom li anke wasluni biex nifhem li aktar saru minn nisa għal nisa u qed ngħid hekk għax bdejt nara ċertu visiv u affarijiet fihom li rari tiltaqa' marġil li jafu sakemm ma studjawx il-figura femminili minn xi jgħaddu u hekk stajt nesprimi ruħi li kieku dan it-tarif kollu baqa' magħna llum u nisvisualizzah b'materjal ieħor tal-lum il-ġurnata, materjal li nuża jien ħafna u li huwa l-plexiglass. U kif nista' nuri anke kif anke l-ġisem tal-mara jinbidel f'kull perjodu ta' ħajjitha. U dak kienu xi affarijiet li bdejt naraf minn dawn il-figuri. Kemm ilek taħdem fuqha inti? Mela ili naħdem fuqha bdejt nagħmel xi riċerka fil xi 2019, 2020 u rejt l-ewwel 3 biċċiet xogħlijiet u riċerka tagħhom. Eżatt, din iktar bħala kontinwazzjoni. Kontinwazzjoni, eżatt. U fl-istess ħin qed nagħmel riċerka parti minn studju fuq dawn l-affarijiet imma b'mod iktar ta' data u visualization fil-fatt anke sound fl-esibizzjoni li jinġabar minn din id-data li tinsab parti mill-kollezzjoni.
Id-dati hija bdiet diġà infatti din anke bdiet fil-3 ta' Marzu għandha għaddejja wkoll anke sa 8 ta' April ħajkun hemm anke diversi anke attivitajiet u workshops ukoll. Iva, fil-fatt workshop wieħed minnhom li diġà saru ħajkun hemm ieħor li mar tajjeb ħafna huwa yoga fejn stajna nagħmlu yoga fil-waħda mill-kmamar fejn hemm ix-xogħol. U fl-aħħar nispiċċawha b'sound therapy lil dak li jkun ukoll jiġi iktar connected ma' Issa pereżempju l-yoga kif daħlet ma' din il-wirja x'kien eżatt il-ħsieb ta' warajha? Il-ħsieb hu biex anke we get back nerġgħu niġu connected ma' nfusna naqtaw mill-ħajja ta' kuljum, ħafna ħin nqattaw anke ħafna mill-ħin tagħna fuq mobile, teknoloġija u oħra. U ittina ċans fejn nerġgħu niġu connected magħna nfusna u nsibu bilanċ u l-paċi nisimgħu iktar lejn ġisimna. Fil-fatt ħafna yoga poses huma iktar iffukati fuq iktar adattati għall-mara u anke tgħinek torqod aħjar, pożizzjonijiet fejn jgħinek anke minn dak li tkun għaddej fil-ħajja. Affarijiet. Dawn huma wkoll tradizzjonijiet Iva. antiki, ġifier dawn huma tradizzjonijiet tal-qedem. U allura flok niffukaw biss fuq it-tradizzjonijiet tal-prestorja f'Malta, anke nħarsu lejn il-prestorja f'sens globali. Ġifieri hemm anke xogħlijiet oħra fil-wirja illi għalkemm il-wirja predominantament torbot mal-prestorja ta' Malta mill-perspettiva femminili. Imma wkoll il-perspettiva aktar wiesa ta' kulturi qodma oħra, apparti il-kultur ġifieri Malta mhix iċ-ċentru tal-univers, u x'veru, għalkemm kultant hekk naħsbu. U allura barra l-yoga manka ix-xogħol bit-tafal. Ix-xogħol bit-tafal huwa teknika antika immens, ġifieri li tmur lura. Jkun hemm workshops apposta fuq hekk. Infatti kont qed nara ftit ħajkun hemm anke Joan Harbour kollu nsellmula minn hawnhekk kemm il-darba kienet fil-programm għandna anke tagħmel anke l-xogħol tat-tafal, ġifieri in-nies ħajkolhom iċ-ċans ukoll anke li. Eżatt, kollhom l-esperjenza tagħhom li joħolqu il-figura li hemm ċertu elementi li huma minn daw tal-preistorja, però tkun iktar tivvixwalizza lilhom infushom li l-esperjenzi tagħhom kif iħarsu lej il-ġisem tagħhom u joħolqu ġifieri l-figura iktar rappreżentanti tagħhom infushom. Enrique, kolli nsaqsik, x'inhi l-iktar ħaġa li tinspirak? Bħal pereżempju il-natura, ċrajiet kurrenti, x'l-iktar li jolqtok inti, x'l-iktar li jinspirak? Ma tantx naħseb dwarha, però meta anke Satoni San fil-fatt kiteb ktib dwar hekk, rrealizzajt kemm l-identità Maltija tispirani u qiegħda preżenti ħafna fix-xogħol tiegħi, ġifieri anke barra minn dan ix-xogħol li qed nippreżenta bħalissa. Eżempju kien hemm xogħol li anke naħdem ħafna iktar fuq installations fejn eżempju ħdim dwar id-dajsa tal-pass. U affarijiet oħra li għandhom elementi Maltin. Naħseb l-identità Maltija dejjem kienet preżenti fix-xogħol tiegħi. U din interessanti tal-identità Maltija x'Enrik, mbagħad l-identità Maltija tpoġġiha f'kuntest dinji u globali għalli ngħidu hekk. Ġifieri mhux l-identità Maltija tas-salib ta' Malta li fil-verità mhux Malti għax huwa tal-kavallieri illi mbagħad inħabtu fuq sidirna kemm aħna patriotti, imma hija l-identità Maltija fil-kuntest aktar wiesa allura jien x'inhu posti bħala persuna minn Malta fil-kumplament tad-dinja. U dak huwa ħafna wkoll anke fejn tibtu anke l-erf tal-qedem imma ta' madwar id-dinja ovvjament. Fil-fatt nagħmel ħafna riċerka anke iktar inħares lejn ċertu stejjer kif anke forsi joħolqu ċertu element ta' nostalġija għal ħafna nies. Allura dak nipprova b'xi mod nerġa' nikkreah imma b'esperjenza ġdida. U nieħu pjaċir għax imbagħad noħloq ċertu conversations ġodda ma' dak li jkun jiġi wara x-xogħol. Bħala artista Maltija, ħansaqsik, tħossok apprezzata bħala anke mill-Maltin stess, anke l-xogħol tiegħek. Ħanitek,
skont minn min, fimt, ġifieri. Nifhem li din xi ħaġa għal kulħadd. Eżatt, però nħu pjaċir sempju meta semmejt dajsa tal-pass, ġiet apprezzata ħafna iktar minn nies tal-lokal fejn kienet esibita, ġifieri minn dak il-mod ħadu pjaċir li qed nippreżenta xi ħaġa li għalihom ħassuhom komdi u ħalqithom memorji li kważi nesaw li jeżistu. Però min-naħa tal-arti, ix-xogħol tiegħi huwa forsi mhux daqshekk konvenzjonali, ħanejtek mhuwiex daqshekk ta' tpinġija li forsi dak li jkun iktar komdu jara tpinġija milli jara xogħol kontemporanju li forsi xi kultant tkun trid ma nafx tesperjenza iktar b'mod differenti. Ġifieri iktar b'dak il-mod, ġifieri m'hemmx risposta iva jew le madwarha. Dejjem jista' jkun aħjar. Dejjem jista' jkun aħjar. Tu xekk, ġifieri inti anke jekk għandek l-iktar artisti li huma apprezzati, dejjem jistgħu jkunu apprezzati aktar minn min forsi għadu ma skoprix biżejjed dak ix-xogħol. Jien nistaqsi għalilek imma anke il-talent Malti jekk huwa apprezzat hekk Dejjem jista' jkun apprezzat aktar. Eżatt, ġifieri dan huwa l-punt. U allura mnalla jeżistu organizzazzjonijiet bħal huwa Spazju Kreattiv u bħal huwa oħrajn li joffru spazju relattivament miftuħ lil kulħadd din hija wirja li kieku kellek tmur tara barra minn Malta ħafna drabi titħallas biex tidħol tara. Fil-waqt li hawnhekk Spazju Kreattiv ma jżommqat tħallas mill-inqas 10-15 euro biex tara din it-tip ta' wirja. Din it-tip ta' wirja hawn Malta anka biex ninkoraġġixxu aktar apprezzament tal-arti u b'mod partikolari tal-arti kontemporanja, wieħed ma jħallas. Issa sfortunatament kultant taħdem bil-maqlub għax dak li jkun jgħidu dob xejn speċi allura ma jivvalutax biżejjed dak li huwa il-valur propju tax-xogħol innifsu. Il-wirja baqa' għaddejja wkoll anke sad-9 ta' April. ċar jkun fadal iktar workshops nimmaġina u se? Iva, fil-fatt ħajkun hemm workshop ieħor tal-yoga li dak li jkun interessat jista' jiġifieri jidħol fis-sita. Dak li jkun għandu bżonn jibbukja minn qabel? Iva, mill-biljetti minn Spazju Kreattiv. U fil-fatt huma workshop żgħar biex nżommu anke l-idea li jkun hemm ċertu intimità u fil-fatt anke kif tiġi għall-esibizzjoni tħoss dak it-tip ta' element ta' intimità, paċi u fil-fatt is-serenità, eżatt. U fil-fatt grazzi għall-kuratur ta' Nisant biex anke nippreżenta dak f'di l-esibizzjoni għax ikun hemm bżonn dak l-element fejn mhux biss jiena li qed noħloq ix-xogħol ikun hemm għajn oħra li tista' twassal dan. U xi ħaġa li tajjeb insemmu illi qabel talaq il-wirja taraq f'ħadd lajt. Imma f'dik il-ġimgħa li hija ġimgħa nqazza fil-bidu tagħha sa nieħdu proprju ktieb dwar ix-xogħol tal-arti ta' Enric. U mhuwiex ix-xogħol tal-arti ta' Enric Tabone f'din il-wirja biss, imma huwa karriera ta' dawn l-aħħar 15-il sena issa għax ilha għaddejja tipproduċi dan it-tip ta' xogħol għal numru ta' snin u dan il-ktieb sa anke inniduh waqt li l-wirja għadha miftuħa biex dak li jkun jista' jara r-ritratt anke fil-ktieb u jara wħud minn dawn ix-xogħlijiet fi Spazju Kreattiv. Tony, Enric, grazzi ħafna l-kontu magħna u nqaqsamtu aktar anke informazzjoni anke fuq din il-wirja. Grazzi ħafna, jiena nawguralkom anke tmiem il-ġimgħa mill-aqwa. Sadattant aħna ħammurru għal ftit riklami bqgħu hemmhekk ta' il-bulus.